Wara l-vot li kien hemm din il-ġimgħa fil-Parlament Ewropew komplet toħroġ fil-beraħ il-qasma bejn l-Europarlamentari Laburisti b'Alex Agius Saliba ma jiddejjaq xejn joħroġ jattakka lil sieħbu Cyrus Engerer wara dan tal-aħħar ivvota favur l-abort. F'post fuq Facebook Agius Saliba qal li qabel dan il-vot kellu pressjonijiet interni għalkemm ma jispeċifikax minn fejn kienu ġejjin dawn il-pressjonijiet. U fl-istess waqt li Cyrus Engerer f'post separata ħareġ jiġġustifika dan il-vot, Alex Agius Saliba stqar li gburi b'dak li jagħmel u li ivvota kontra din ir-riżoluzzjoni. Nippreferi li ħarsu li blikraħ il-kollegi tal-Grupp tas-Soċjalisti milli mmur kontra r-rieda tal-maġġoranza taċ-ċittadini Maltin u Għawċin u kontra dak li fl-aħħar mill-aħħar nemmen fih jien. Gburi li ma vvotajx favur l-impożizzjoni tal-abort fuq pajjiżna, qal Agius Saliba f'dak li jidher bħala attak dirett kontra Cyrus Engerer. B'din il-mossa twellet kwistjoni taħraq fost it-tmexxija fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista għaliex ma redux li din il-kwistjoni toħroġ fil-beraħ b'dan il-mod. Il-qasma bejn l-MPs tal-Labor ħarġet aktar fid-der meta wieħed iqis li anki ż-żewġ deputati l-oħra votaw b'mod differenti. Alfred Sant u Josien Kutajjar astjenew. Bekk il-Partit Laburista spiċċa bi 3 pożizzjonijiet differenti dwar l-abort. Minnaħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista baqa' konsistenti bl-MPs Roberta Metsola u David Casa jivvotaw kontra l-abort. U fis-qarrija wara dan il-vot il-Life Network Foundation laqda Doctors for Life, il-Kamra tal-Ispiżjara u l-Malta Unborn Child Movement spjegaw x'kien eżatt ir-rapport li fuq Cyrus Engerer ivvota favur u li Alfred Sant u Josien Kutajjar għażlu li jastienu. Il-rapport Matic jirrakkomanda li l-abort ikun iffinanzjat mill-Istat, jiġifieri jidħol fil-formularju tas-saħħa u jsir b'xejn għal min iridu. Ir-rapport sejaħ ukoll sabiex jelimina kull possibilità u ma jippermettix lil staff mediku biex joġġezzjona milli jagħmel il-proċedura tal-abort għax imur kontra l-kuxjenza tiegħu. Laqdiet qalu dan ir-rapport huwa attakk dirett fuq diversi drittijiet fondamentali tal-bniedem, id-dritt tal-espressjoni, id-dritt tal-kuxjenza, id-dritt ta' twemmin reliġjuż, id-dritt li l-ġenituri jkunu l-edukaturi jew l-għenin ta' wliedhom u fuq kollox id-dritt tal-ħajja għal kulħadd.